F'attività maħsuba fl-okkażjoni ta' raba sena minn meta l-Partit Laburista rebaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru wera l-istess entużjażmu ta' 4 snin ilu u l-istess determinazzjoni li jibqa' jmexxi l-pajjiżna l quddiem b'idejat u proġetti ġodda. Qudiemu kellu folla li wieġbet b'entużjażmu għal frażijiet li lissen fejn għal darba oħra spikka l-ottimizmu dwar pajjiżna. Fuq kollox kien hemm messaġġ wieħed li spikka iktar minn oħrajn. Il-proġett tal-moviment li jmexxiju jinsab nofs triq. Li s-suċċessi li ksibna f'dawn l-4 snin ma ħajkunu xejn ħdejn is-suċċessi li ħaniksbu fis-6 snin li ġejjin. Fadlilna sena oħra ta' ħidma biex inwettqu dak kollu illi wedna. Sena oħra ta' ħidma li waraja immorru għand in-nies u ngħidulhom ara x'wedniekom u dak kollu li wedniekom aħna wettaqnieh bil-provi. Hawn tkellem dwar is-suċċessi miksuba f'diversi oqsma. Fosthom iż-żieda fil-pensjonijiet għal darba 2, l-għajnuna liż-żgħażagħ li jixtru l-ewwel dar, il-bidla fil-qasam tal-enerġija u s-servizz aħjar fis-saħħa. Semma wkoll il-mewġa ta' drittijiet ċivili li daħlet f'pajjiżna, id-drittijiet ġodda lil ħaddiema u ż-żieda ta' nisa fil-post tax-xogħol. Ma naqsitx referenza lanqas għas-suċċess ekonomiku u tenna kif is-sabiħ u li dan kollu nkiseb mhux f'25 sena iżda f'4 snin. Iżda dan mhux biżżejjed. Ħammorru quddiem il-poplu u ngħidulu dan huwa dak li jednielek u ksibnieh. Il-5 snin ta' wara jekk tatuna l-fiduċja ħajkunu 5 snin fejn fuq dan il-pedament sod illi bnejna ħajkonna l-aqwa żmien li pajjiżna qatt għadda minnu. Tkellem dwar kif il-qasam tal-impjiegi u l-fatt li f'pajjiżna hawn xogħol mingħajr preċedent huwa l-aqwa kejl li l-moviment qed jilħaq l-għanijiet tiegħu. Fuq kollox għal Joseph Muscat, il-pajjiż direzzjoni waħda jista' jieħu, dik il quddiem għal iktar suċċess. Żied li trid titwieġeb il-mistoqsija jekk il-poplu u x'aħjar minn 5 snin ilu. Però hemm iktar x'wieħed jirrifletti dwaru. Temmen illi fil-5 snin ta' wara ħankunu aħjar u jien ngħidilkom iva. Fil-5 snin ta' wara ħankunu ferm aħjar. U fuq kollox il-mistoqsija hija dan il-gvern ħaqqu 5 snin oħra biex jmexxi l-pajjiż il quddiem. Tenna kif l-aħħar jiem ħareġ biċ-ċar kif ħadd ieħor lanqas kapaċi jżomm partit maqut aħseb wara pajjiż. Irrefera għal attakki ma jaqtaw xejn fuq membri tal-gvern u fisser kif dawn saħħew il-moviment fil-waqt li ħadd ieħor otor mal-ewwel kritika. Murġibhom dawn ikunu taħt il-pressjonijiet tad-deċiżjonijiet li jkollna nagħmlu ta' kuljum aħna. Dan jitfixklu f'saqajhom meta suppost joqogħdu gallerija jikkritikaw. Aħseb wara aħna li qegħdin kuljum niddeċiedu fuq il-ħajjiet, fuq ix-xogħlijiet, fuq il-futur, fuq l-edukazzjoni, fuq is-saħħa, fuq il-pensjonijiet, fuq il-futur tagħkom, ta' wliedkom, tal-poplu Malti u għawċi kollu kemm hu. Meta s-Sokta jitkellem dwar is-sitwazzjoni tal-oppożizzjoni, Muscat qal li riżultat ta' dan se jkun hemm iktar nies li fil-jiem, il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jersqu lejn il-moviment. Jekk iva niftħu l-bibien tagħna u nżommuhom miftuħin beraħ, din mhijiex kwistjoni ta' nazzjonalisti u laburisti. Din hija kwistjoni li nassiguraw li dan il-pajjiż jerġa' jkollu 5 snin oħra ta' ġid. U għalhekk il-messaġġ tiegħi lil kull waħda u wieħed minnkom illi kull waħda u wieħed minnkom irid ikun lest illi nilqgħu dejjem aktar nies fih dan il-moviment. Qal li l-isbaħ żmien għal dan il-pajjiż għadu ġej u l-ftit se jkun hemm mumenti fejn wieħed jesperjenza l-bidla li għaddejja bħalissa. Joseph Muscat temm id-diskors tiegħu b'appell ċar biex ma nħallu lil ħadd ireġġa' l-arloġġ lura. Aħna rridu nkunu qegħdin hawnhekk
bidejna miftuħin, b'riżoluzzjoni u rieda tajba, li ma naqgħu qatt għal provokazzjoni u li l-arma tagħna tkun il-qalb kbira tħabbat progressiva li għandna, id-bissima tagħna u l-bibien miftuħin li ngħidu merħba f'Malta, suċċess. Nirringrazzjakom.